World Aviation Group hija kumpanija li toffri servizzi lill-industriji tal-linji tal-ajru fosthom servizz ta' call center. Tħaddem 230 persuna, bi kważi 70% minnhom ikunu nisa ta' bejn l-20 u 30 sena. Kuljum il-kumpanija tirċievi 3,000 telefonata, 4,000 email u 12,000 tranzazzjoni. It-tnejn filgħodu żar din il-kumpanija il-mexxej laburista Joseph Muscat u ġie milquh mill-kap eżekuttiv tal-World Aviation Group Dominic Attard li min-naħa tiegħu dawwar lill-mexxej laburista mal-uffiċini tal-kumpanija. Fit-tmiem iż-żjara l-kap eżekuttiv tal-kumpanija qal li l-proposti tal-Partit Laburista huma ta' interess għan-nisa impjegati mal-kumpanija tiegħu. Bħalissa nimpjegaw 230 ruħ li kważi 70% minnhom huma nisa. Biċċiet minnhom huma żgħar, għadhom żgħar, għandna anke studenti universitarji, pereżempju part-timer imma apart minn hekk għandna ħafna young mothers. Illi naturalment ċertu affarijiet li qegħdin jissemmew f'dil-kampanja elettorali huma importanti u ta' interess għalihom. Min-naħa tiegħu Joseph Muscat fakkar fil-proposti ta' gvern ġdid li joffri servizz ta' childcare b'xejn u li jwessa' il-Club 316. Qal li dawn huma l-koll proposti li jistgħu jgħinu lill-mara tal-lum. Ħankunu qegħdin attivament ninkoraġġixxu kumpaniji biex jidaħlu ta' inċentivi, family friendly package li varja minn reduced hours għal flexi time għal affarijiet oħra. Kemm il-mexxej laburista kif ukoll il-kap eżekuttiv tal-kumpanija qablu fuq l-importanza tal-lingwi f'pajjiżna l-iktar għal kumpanniji bħal World Aviation Group li tħaddan impjegati li bejniethom jafu 11 lingwa differenti.